L-ewwel darba li f'pajjiżna semmiet il-garanzija għaż-żgħażagħ tagħlim taħriġ u xogħol kienet f'seminar organizzat mill-Partit Laburista f'April tas-sena li għaddiet. Uffissijat li għaddew il-membri tal-Parlament Ewropew ivvutaw favur riżoluzzjoni li qed titlob lill-Ministri Ewropej għall-impjiegi biex safrar li ġej jaqblu fuq rakkomandazzjoni li l-Istati membri jintroduċu din l-iskema. Waqt dibattitu nhar it-tnejn li għadda il-President tal-Kumitat għall-impjiegi Pervenche Bere qalet li lan tagħhom mhuwiex li jisfurzaw il-ħolqien ta' xogħlijiet imma li jimplementaw strument biex jagħtu opportunità liż-żgħażagħ. Il-garanzija żgħażagħ hija mirata biex tiżgura li ċ-ċittadini żgħażagħ kollha tal-Unjoni Ewropea, jiġifieri residenti legali li ma jkollhomx aktar minn 25 sena u l-gradwati riċenti ta' taħt 30 sena jirċievu offerta ta' kwalità tajba għall-impjiegi, edukazzjoni ulterjuri jew apprentistat fi żmien 4 xhur minn meta jsiru qiegħda. Ir-riżoluzzjoni ġiet adottata b'546 vot favur, 96 kontra u 28 astensjoni. Il-garanzija żgħażagħ mistennija tkun eleġibbli għal fondi mill-Unjoni Ewropea b'mod partikolari mill-Fond Soċjali Ewropew. Il-Parlament Ewropew talab ukoll il-Kummissjoni tajn lil dawk l-Istati membri li qegħdin f'qagħda ta' inkwiet finanzjarju kbir biex huma wkoll jintroduċu din il-garanzija.